Anzjani li se jiġu bżonn għajnuna legali kemm ċivili u anke kriminali issa se jkunu jistgħu jagħmlu użu minn assistenza legali b'xejn. Dan permezz tal-iffirmar ta' ftehim bejn il-Ministeru tal-Anzjanità Attiva u l-Ministeru għall-Ġustizzja fejn bekk se tkun qed titwettaq wegħda elettorali oħra. Dan il-ftehim se jkun qed isservi ta' għajnuna għal anzjani li jaf ikollhom problemi legali fosthom abbuż finanzjarju fejn permezz ta' din l-għajnuna se jkunu jistgħu jiksbu għajnuna legali b'xejn. Tkellimna mal-fundatur tal-Għaqda Nanniet Malta, Philip Michael Kirkop, fejn spjega dwar l-importanza ta' dan il-ftehim mal-anzjani li jkollhom bżonn assistenza legali. Nilqgħu bil-ferħ ħafna dan il-ftehim tangibbli li m'għadux fuq il-karta biss jew lip service qed nattwawh tangibilment u effettivament. Fejn anke n-nanniet anka l-anzjanità, kull persuna li tkun vulnerabbli u vittma ta' abbuż, vittma pereżempju ta' meta inġustament in-nanniet ma jitħallewx jaraw in-nepotijiet tagħhom. Dik hija vjolenza wkoll morali, vjolenza psikika, għax għandna ħafna nanniet imweġġajn biha u qed taffettwalhom is-saħħa mentali. Il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela tenna l-importanza ta' dan il-ftehim fejn spjega kif l-anzjani jistgħu jkunu vittmi u fosthom suġġetti għal inkwiet fil-familja. Kien għalhekk li bħala gvern ġie deċiż li tiġi provduta għajnuna b'kull mezz biex l-anzjani jkunu jistgħu jiddefendu lilhom infushom. Dan il-ftehim ħajwassal biex anzjani li b'xi mod jew ieħor ikollhom inkwiet legali, abbuż, vjolenza domestika, problemi familjari. Aħna qegħdin nikkommettu ruħna li ikollna intiża mal-Ministeru tal-Ġustizzja biex persuni bħal dawn jirċievu assistenza legali b'xejn, qed ngħidu każijiet kriminali u anke każijiet ċivili. L-Aġenzija tal-Assistenza Legali din is-sena biss ġiet irreferuta mijiet ta' persuni. Aħna issa rridu li l-anzjani ikollhom dak li jgħidulu fast track. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard qal kif dan il-ftehim u xhieda ta' kemm dan il-Gvern jemmen li kull faxxa tas-soċjetà għandu jkollha aċċess għall-ġustizzja. Dan il-ftehim qegħdin nassiguraw li l-għajnuna legali offruta mill-Aġenzija l-għajnuna legali f'pajjiżna tiġi offruta b'mod aktar faċli lil dawk l-anzjani li għandhom bżonn assistenza legali kemm dak li għandu x'jaqsam ma' kwistjonijiet ċivili kif ukoll kriminali. U dana mhux biss billi jkun hemm l-iskambju b'mod aktar faċli tal-informazzjoni imma anke li jkun hemm anke l-użu ta' mezzi teknoloġiċi li jiffaċilitaw dan is-servizz li jkun rikjest mill-anzjani fis-settur tal-ġustizzja. Ġi spjegat kif permezz tal-Aġenzija tal-Assistenza Legali se tibda tirċievi talbiet għall-għajnuna fejn minn hemm kull każ jiġi kkoordinat skont il-bżonn. L-istess aġenzija se tikkoordina li jsiru laqgħat online mal-anzjani in kwistjoni biex bekk jitnaqqas kull skariċċ filwaqt li anke tieħu ħsieb ir-rikorsi u anke żżomm kuntatt dirett mal-anzjani biex iżommhom informati. Il-Ministru Attard spjega kif dan il-ftehim se jmur oltre minn hekk fejn se jsir eżerċizzju ta' għarfien b'mod partikolari dwar dittijiet tal-anzjani blan aħħar jkun li jingħata l-aħjar servizz possibbli.